dini il-ħatja ta' ħsara kbira fis-sistema ta' drenaġġ tagħna, il-wipe. Ħafna nies ma jafux, imma jaqdu u jiflexxjaw il-wipe fit-toilet. Però dik tikkaġuna ħsara kbira. Ħanurukom kif. Mela, hawnhekk għandna żewġ tifliex kien tal-ilma, tiftakruh, il-fliex kun tal-ħalib plantik. U hawnhekk għandna wipe u toilet paper. Il-toilet paper dak il-ħaġa, dak l-oġġett li tista' titfa' fit-toilet għaliex jitfarrak u jibqa' sejjer, u l-wipe ħadna għax tkun qed tagħmel. Kull ma rridu nagħmlu. Tfawhom hawnhekk. Mela dik tfajnija u ħawwadnija. Issa nkompli nħawwadha ta'. U hawnhekk fil-friġ kull ieħor ħankun qed nitfa'. Bħal mwatt n-notaw, ma l-ewel ftit taħwitiet, dik diġa saret biċċiet, u hawnhekk inħawdu kemm inħawdu fejjem il-wipe tibqa' eżatt kif kienet. Imma fuq in-naħa l-oħra, it-toilet paper sempliċement flaxxjatura waħda diġa sar biċċiet, għalhekk huwa ċar li t-toilet paper ma jikkaġunax ħsara fis-sistema drenaġġ, bil-maqlub il-wipe li baqgħet kif kienet. Tikkaġuna ħsara u ħsara kbira li tiswina ħafna u ħafna flus.